insellmulkom u nilqawkom għall-ewwel episodju ta' It-Triq Tagħna. Fejn se nkunu qed inżuru diversi toroq niskopru it-toroq tagħna, l-istorja tagħhom U l-aktar importanti ħaniskopru in-nies li jgħixu f'dawn it-toroq. Għax fl-aħħar mill-aħħar huma n-nies li għamlu triq ħajja. Bonġu. Bonġu. Kif inti? Tajba. Tinirbew sa senjur. Tajba. You're welcome. u biex nibdew ġejna Triq Irnella il-Kalkara u ħanajdulkom 10 affarijiet li żgur ma kontux tafu dwar din it-triq. L-isem ta' triq ġej propju minn din il-bajja ta' Arnella. U l-kelma Arnella ġejja mit-Taljan Arenella, arena żgħira, minħabba il-forma ta' din il-bajja. U barra minn hekk ukoll hemmhekk kienet tingħata il-forka. Punto delle Forche, lil-furbani jew lin-nies li joħduha kontra l-ordni ta' San Ġwan. Għalhekk kienet isservi ta' arena għal dawk li xtaqgħu jaraw il-min qed jieħu l-forka. Ninsab fejn ċentru parrokjali li dan serva bħala maħżen għal Malta Gas Works eżatt qabel il-gwerra. Apparti minn hekk kien serva wkoll bħala knisja temporanja. Wieqaf! Qabel inbniet dik propja u dal-post hawnhekk ereq darbtej u għandna ritratti. F'din it-triq ukoll insibu ċimiterju tal-Lut, illi huwa l-eqdem f'Malta u wieħed mill-eqdem fid-dinja. U hawnhekk f'nofs it-triq kont issib il-Knisja Parrokjali tal-Kalkara illi sfortunatament fit-tieni gwerra dinjija din inqerdek kompletament. Ma mbagħad b'dawl ġdida li rajna m'isfel. U issa ħataraw is-salib tal-Kalkara. Mhux dak. Is-salib tal-Kalkara mibni fuq il-leġenda tas-salib ispirata mir-rakkont tal-assedju il-kbir, illi sfortunatament kien iġġarraf u ftit ta' xhur ilu kif qed taraw reġa' nbena mill-ġdid. F'din it-triq kienu joqogħdu l-familja Gonzi. U mbagħad wieħed mit-tfal tagħhom Michael jew Mikiel laħaq isqof. Taf? Niskullina, għarċ isqofanzi Arċ. Din il-parti tal-pjazza li ninsab fiha, li hija parti mill-pjazza l-kbira tas-Sagra Familja, kienu jsibuha bħala pjazza Fwiet. Għaliex kienu jgħidulha pjazza Fwiet? Għax kien jisajru l-fwiet. Brava! Għax dak kelkom bżonn kampnar intom tal-Kalkara tajjeb. U biex jitellaw il-flus ħabba l-kampnar, kienu jaqlu il-fwiet hawnhekk tajjeb. Int ma taqxiex? Mux minn dejjem kontaw jiena mill-Isla propja. Taħt il-Knisja l-qadima kien hemm shelter, illi rakkont jgħid illi intrada mix-shelter kollu u ħadd ma miet. U probabbli ħarġu minn aċċess bħal da. U rakkont ieħor jitkellem dwar bejjieħ illi daħal jistkemm fix-shelter u ħalla l-ħmar barra. Meta ħareġ ma sabux għax aktarx ħaddu ħall-ikel. Kien hawn il-ġuħ. Minn quddiem il-Knisja l-antika nistgħu naraw għaliex il-festa taqsam lil din it-triq, għaliex hemm il-każin ta' fuq. Fejn hawnhekk insibu il-każin tal-banda tas-Sagra Familja. Osseb lili tieħu l-breakfast, neħu l-breakfast. U naħa t'isfel fejn l-ewwel kien hemm iċ-ċirkolo nazzjonali li mbagħad ġiet l-għaqda mużikali San Giuseppe. Fi żmien ukoll tkun kun għaddej minn di triq u tisma' l-għana Kalkariża. Nisa batti bek bejniethom xi pjuttost kultant kienu jmorru fuq il-goff ukoll tajjeb. Nagħlqu hawnhekk dal-episodju Triq l-Irnella skoprejnija fiha storja u kultura u fiha l-dik l-aġba it-sejja. Ġemma d-dieħla għal triq oħra sa tkunu mad-dan u san. Għamlu like, subscribe u share ara ġi żewġek dak il-muqran.